Il-property funds tal-La Vallette Multi Manager li kellhom jinbijaw lill-investituri professjonali ġew mibjuwa lil nies li m'għandhom l-ebda idea kif jaħdmu dawn il-fondi. Bil-konsegwenza li mal-95% ta' dawk li investew flushom spiċċaw għamlu telf kbir. Paul Bonello, direttur tal-kumpanija Finco li qed tirrappreżenta lill-investituri, jgħid kif il-BOV daħaq bin-nies. Investigazzjonijiet tagħna jistabilixxu li kien hemm disa' fondi mill-bidunet li seba' minnhom għadhom hemmhekk sal-lum li jiksru b'mod flagranti il-prospett. Wara investigazzjoni mill-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji, il-Bank of Valletta kien ordna tiħallas 4 multi, b'total ta' 725,000 euro. Paul Bonello għalli ċ-Chairman tal-BOV Roderick Chalmers li nħatar ukoll bħala ċ-Chairman tal-Valletta Fund Management kien jaf bis-sitwazzjoni imma baqa' ma ħax azzjoni. Jgħidu li huwa fit and proper person, CAO ġdid tal-Bank of Valletta li huwa responsabbli għal dawn is-6 sanctions. 6 sanctions jirreferu kollha għad-dipartiment fejn kien hu chief officer. Ma kinux jirreferu għal-lending. Ingħata l-iktar inkariku importanti fil-bank. Ma hawnhekk fejn hekk fakkarni jien fil-website Only in Malta. Mitlub jirreaġixxi għat-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat biex dwar dan il-każ tintrefa' responsabilta. Paul Bonello esprima l-bil tiegħu hekk kif fakkar li l-Gvern huwa l-ikbar shareholder tal-BOV. Jiena ċittadin ta' dal-pajjiż, inħallas it-taxxa, il-Gvern jirrappreżenta lili u l-Gvern inserta l-ikbar shareholder ta' dan il-bank li jażel ukoll iċ-chairman u jażel diretturi oħrajn. U japponta wkoll in-nies tal-MFSA. X'naħseb jien? Seta' kienet kumpanija fejn naqqasem il-Gvern, sedet kumpanija fejn hemm interessi privati, immaġina kont shareholder jien. Jiena nippretendi li xi ħadd ikun accountable għal dak li jagħmel. Issa li jkollok board illi f'affarijiet